Id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina ħareġ jgħid li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista qal li se jwaqqaf il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan anke jekk fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li Carol Aquilina kien parti mill-kitba tiegħu kien qal ċar u tont li l-iskema tkompli. Iffaċċjat b'din il-parti tal-manifest f'dibattitu politiku mas-segretarju parlamentari Giulia Farrugia Portelli, Carol Aquilina l-ewwel beda jiċħat issa huwa magħruf. Il-Partit Nazzjonista ma għandx li ħajwaqfu il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Għal din il-għan inwaqfu grupp ta' esperti, inkluż dak li għandhom sehem f'dan il-qasam, stakeholders, biex l-IRP ikun rivedut mhux imwaqqaf. Is-segretarju parlamentari baqgħet turi lil Carol Aquilina l-fatti iswed fuq l-abjad u għalhekk kellu jirtira biċċa, kellu jammetti li rjedu programm riformat. U nirriformaw il-programm biex nagħmluh ġenwin. Kif wara kollox kien qal l-eks kap Simon Busuttil. Naraw taħt liema kundizzjonijiet ġodda ikun jista' ikompli. Irridu nirrevedu il-kundizzjonijiet tagħha. Inżommu skema ta' investiment f'pajjiżna għaliex le. Iżda lanqas għaddew żewġ minuti li fil-programm Carol Aquilina ma reġax darlu. Ma tgħid ħajġa jagħmlu ta' jirrevedi. Mela xi stop, ġifieri inti Is-segretarju parlamentari innutat ukoll kif il-gvern għamel konsultazzjoni dwar il-ġejjieni ta' dan il-programm u bidliet li jista' jkun hemm. Iżda il-Partit Nazzjonalista ma pparteċipax. Fi programm sejħ jitkellem dwar ir-rabta li ċ-ċittadin għandu jkollu ma' pajjiżna, Giulia Farrugia Portelli tkellmet dwar kif lanqas dwar dan ma jista' jkun kredibli il-Partit Nazzjonalista. Hemm diversi modi kif wieħed jista' jikseb ċittadinanza u mhux biss l-IIP. Għax politiċi tal-Partit Nazzjonalista ma ħadux passi fuq minn kien ħadd ċittadinanza b'mod arriqi, saħan sitra bifrodi u dan fi snin ta' qabel f'Malta kien daħal il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fisret kif dan il-gvern skatta mekkaniżmu biex tittieħed ċittadinanza ta' persuni li ma ħaqhomx ikunu ċittadini Maltin u din tista' tiġri anke meta xi ħadd jiżgarra wara li jkun kiseb iċ-ċittadinanza bl-IIP. Jekk xi ħadd jiżgarra hemm mekkaniżmu ċar li jiena nitlob lill-kap taċ-ċittadinanza biex iskatta il-mekkaniżmi neċessari biex dik il-persuna tiġi deprived. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.